L-editorjal ta' Times of Malta inqat mal-għajta tal-poplu mxebba mill-kostruzzjoni bla rażan għal skapitu tal-erda rampanti tal-ambjent. L-editur ħeġġeġ lill-qarrija tal-gazzetta lill-protesta nazzjonali kontra l-iżvilupp eċċessiv u d-degradazzjoni ambjentali li qed ibaxxi l-kwalità tal-ħajja f'Malta ħaqqaq kull appoġġ mill-poplu Malti kollu. L-editorjal intitolat Iż-żejjed kollu żejjed semma leħnek jappella l-qarrija li jinunk li joqogħdu jmaqdru u jilmentaw fuq il-mezzi soċjali mid-dar, il-preżenza tagħhom f'din il-protesta nazzjonali tas-sif filgħodu għandha ġiegħel lill-gvern u l-ħbib tal-qalba jifhmu li l-erda tal-ftit natura li baqa' f'pajjiżna ma tistax issir skapitu taċ-ċittadini ta' pajjiżna. L-impressjoni sfaċċata tal-kolluzjoni bejn l-awtoritajiet regolatorji, ċoe l-awtorità tal-pjanar u l-era u l-interessi b'saħħithom ta' ċerti individwi qed wassal għall-ambjent ta' ġugla fil-qasam tal-kostruzzjoni u dan jeħtieġ jiġi mrażżan. Għalhekk, fil-kummentarju tiegħu, l-editur jisħaq li huwa dritt ċiviku tal-poplu li s-sibt fl-10 ta' filgħodu jipprotesta paċifikament u dim il-qrati fil-belt kontra dawn li qed jibbenefikaw minn liġijiet li jifavorixxu biss l-interessi kummerċjali tagħhom u mhux dawk ambjentali. Permezz tal-protesta, is-soċjetà ċivili għandha tkun determinata li ssemma l-frustrazzjoni tagħha u jipprotestaw kontra dak li hu ħażin. Imbagħad l-editur semma n-nuqqasijiet li waslu biex sa fl-aħħar se ssir din il-protesta fosthom it-tawiċ tar-regoli tal-pompi tal-petrol, l-abbuż ta' art u diżett, it-bażwir fl-użu tal-policy stattorijiet, l-ineffiċjenza tal-Building Regulations Office u n-nuqqas faċċat ta' nfurzar fl-industrija tal-kostruzzjoni. Magħhom riċentament żiedet ukoll il-fernesija biex isir massakru tas-siġar biex jitwessaw it-toroq. Policies li jinkoraġġixxu biss l-użu tal-karozza privata, il-kollass tar-residenzi privati minħabba traskuraġni ta' ħadd ieħor u t-teddida kontinwa fuq l-arkitettura tradizzjonali Maltija. Is-soċjetà Maltija donna qed tiskuża dan kollu għaliex tkabbir ekonomiku qed jiġi sostnut mill-industrija tal-kostruzzjoni. Dan qed jispiċċa jew preċedenza fuq konsegwenzi soċjali tal-waħx fuq il-poplu kollu. L-editorjal temm jgħid li qatt ma messna wasalna sa dan il-punt terribbli u din il-manifestazzjoni mis-saqila li saret, il-poplu jeħtieġ isemma l-iskuntentizza tiegħu għal dawn il-policies tal-gvern biex isseħħ qabżal quddiem fil-kwalità tal-ħajja, tal-ambjent u tas-saħħa tal-poplu Malti.